Hi waħda mill-affarijiet li l-aktar tagħqodni Stefanu, is-sinċeri ta' l-onesta li jaħdem biha. Jiena nemmen li Stefan meta jkun qiegħed jaħdem għan-nies, jaħdem dik l-onesta, sinċerità u ħabriki mod illi jikkonvinċik minn dak li jkun qed jagħmel. Jiġifieri jiena kieku xi ħadd isaqsini jgħid li kif tiddiskrivi Stefan Buntempo. Jiena niddiskrivih bit-tliet kelmiet: onest, sinċir u ħabriki.